Fil-Fgura art li għal snin twal kienet allokata għall-iżvilupp. Issa tiġi trasformata f'pjazza ġdida ta' 800 metru kwadru għal residenti u għal dawk li jżuruha. Dan tħabbar mill-Kunsill Lokali tal-Fgura fejn ġie spjegat li dan l-ispazju jinsab fil-qalba ta' din il-lokalità. Intqal li dan ir-riżultat sar wara snin ta' ħidma mill-Kunsill Lokali wara li ntlaħaq ftehim mal-iżviluppaturi sabiex l-applikazzjoni ta' żvilupp tiġi irtirata bil-pjanijiet jiġu reveduti u ssir trasferiment ta' parti mill-art lill-Kunsill. Ġie spjegat li din il-pjazza sisservi bħala spazju għall attivitajiet kulturali u soċjali, b'mod partikolari dawk marbuta mal-festa. Dwar dan One News tkellem mas-Sindku tal-Fgura Clayton Kaskun Portelli. Mhux il-Fgura biss naħseb il-lokalitajiet kollha jbatu mill-problema tal-parkeġġi u naħseb il-pjazza per se ħatkun qed tagħti wkoll l-assistenza tagħha permezz ta' underground parking fejn ir-residenti ħajkollhom post fejn jkunu jistgħu jipparkjaw taħt il-pjazza wkoll.